ċifri maħruġa mill-Eurostat jikkonfermaw kif għal xahar ieħor ir-rata tal-għolli tal-ħajja f'pajjiżna komplet tiżdied u issa laħqet il-livell ta' 2.6%. Din ir-rata għal Mejju tindika kif il-Maltin u l-Awċin qed jiffaċċjaw prezzijiet ferm aktar għoljin, l-aktar f'dak li għandu x'jaqsam ma' prodotti tal-ikel u x-xirja bażika li jixtru ta' kuljum. Meta wieħed iqabbel ma' pajjiżi oħrajn, ir-rata tal-għolli tal-ħajja f'Malta fil-livell ta' 2.6% hija ogħla minn dik tal-Irlanda, Spanja u l-Italja. Anke pajjiżi bħal Ċipru, Slovenja u l-Portugal għandhom prezzijiet ferm irħas minn pajjiżna. Skont l-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika, l-indiċi tal-prezzijiet għal Malta marka mhux biss rata ogħla minn Mejju ta' sena ilu, iżda saħansitra rata ferm ogħla mill-medja Ewropea. Mhux hekk biss, in-numri tal-Eurostat juru illi fil-waqt li f'pajjiżna l-Gvern ma jagħmel xejn biex irażżan l-għolli tal-ħajja, fil-pajjiżi taż-żona euro l-indiċi tal-prezzijiet niżel l-isfel tant illi kien hemm tnaqqis minn 2.2% f'April għal 1.9% f'Mejju. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jinsisti biex il-Gvern jieħu azzjoni quddiem din il-kriżi. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg preżenta proposti ċari li minnhom igawdu direttament in-nies. Fosthom li l-kola ma tibqax tiġi ntaxxata u li titneħħa wkoll it-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro li ħaddiem jaqla mill-overtime u l-part-time.